Il-weekend li ġej il-pubbliku se jkun mistieden iżur il-binja tal-Kurja Arċiveskovili fil-Furjana. Din hija t-tieni darba li Casa Manresa qed tiftaħ il-bibien tagħha għall-pubbliku. Kull min se jattendi se jkollu l-opportunità li jgawdi l-kuruturi monijin b'diversi opri tal-arti u arkitettura, japprezza x-xogħol artistiku tas-sala tar-refertorju u jipparteċipa f'diversi taħdidiet informattivi dwar l-istorja tal-binja, il-proġetti ta' restaw li qed isir mill-Knisja, kif ukoll dwar kif jiġu arkivjati diġitalment dokumenti storiċi. Għall-ewwel darba l-pubbliku se jkun jista' jinżel fil-kripta li tmur lura 280 sena u li tinsab taħt il-binja tal-Kurja. Matul dawn il-jumejn se jkun hemm għaddejja 4 wirjiet, waħda b'dokumenti storiċi Maltin ta' waqt il-pontifikat tal-Papa Piju XII, wirja oħra dwar il-Beatu Nazju Falzon, filwaqt li fl-ewwel solar se jkun hemm mal-wiri 15 pittura tal-artist Malti Joseph Calleja kif ukoll diversi oġġetti u filmati marbuta mal-4 żjarat tal-Papiet f'Malta. Diversi entitajiet tal-Knisja se jkunu qed jispjegaw dwar il-ħidma pastorali tagħhom fis-soċjetà fost dawn insibu d-Dar tal-Providenza, il-Caritas Malta, il-Fondazzjoni Sebħ, il-Kummissjoni Migranti u djar tal-Knisja l-Anzjani. It-tfal jistgħu jipparteċipaw ukoll fi quiz marbut mal-istorja ta' Casa Manresa u mal-istorja tal-Knisja Kattolika. Il-ħadd li taħbad ukoll il-festa ta' San Kalċidonju l-Arċisqof Charles J. Xikluna se jkun qed jiċċelebra qudiesa fil-Kappella tal-Kurja. Barra dan ġie żvelat li matul l-Open Weekend minn barra l-mużika live fil-Bitħa Ċentrali wieħed se jkun jista' jara wħud mit-tpinġijiet bit-tema il-kol aħwa li diversi studenti Maltin minn 65 skola tal-Istat, tal-Knisja u indipendenti ħejjew bi preparazzjoni għal miġja tal-Papa Franġisku f'Malta f'April li għadda. Fil-fatt preżenti għal konferenza tal-aħbarijiet li matula tħabbar l-Open Weekend kien hemm ukoll diversi rappreżentanti ta' skejjel. L-Isqof Awżiljarju Joseph Gallia Kurmi ippreżentalhom kopja tal-ktieb li fih l-espressjonijiet artistiċi tal-istudenti stess. L-Isqof Gallia Kurmi faħħar il-kreattività tal-istudenti li b'modi artistiċi differenti waslu l-messaġġ tagħhom. Qal li huwa sewa sew fl-iskejjel fejn l-istudenti jistgħu jikbru f'din il-mentalità ta' aħwa u liet l-istess missier. Matthew u Kate Bsajla huma studenti fl-Iskola San Andrea flimkien ma' ommhom iltaqgħu mal-Papa Franġisku u ppreżentawlu din il-pubblikazzjoni. Tlabnihom jgħidulna kif ħassewhom meta ltaqgħu mal-qdusija tiegħu. I felt nervous and happy, but at the same time. ħassejtni ferħan meta intajt miegħu għax kont naf li hu persuna li għamel ftit mirakli bħal Ġesu. Denstin Aġus Kostigan li attendi l-Kullett St. Thomas More Hamrun Support Center u li qiegħed fil-11 sena kiteb silta bit-Taljan bl-isem Siamo Tutti Fratelli u ħadem ukoll fuq biċċa arti bit-tafal u staqsejnieh fuq il-ħsieb wara din l-arti. Il-ħsieb huwa illi kull tarbija li tiġi fid-dinja ma naqtluwiex għax tama tiġi il-kulħadd taħwa. Allura nipreferu nħalluha tgħix milli noqtluha. L-Isqof Awżiljarju Joseph Gallia Kurmi tkellem magħna dwar x'wieħed se jsib matul l-Open Weekend fil-Kurja tal-Arċisqof. Hija okkażjoni biex wieħed jiġi hawnhekk japprezza l-post sabiħ, anke diversi opri artistiċi li hawn, inkluż pereżempju l-kripta l-ewwel darba illi qed tinfetaħ għall-pubbliku wkoll. U fl-istess waqt jara wkoll li tant ħidma li ssir. Insemmi pereżempju Dar ta' Providenza, Caritas, Fondazzjoni Sebħ u oqsma oħra ta' ġid għas-soċjetà. Meta inti tiġi hawn tista' tapprezza dan kollu u tingrazzja Alla kemm hawn tajjeb li qed isir.